Endeavour hija skema ta' 7 miljun euro mill-Fond Soċjali Ewropew li se twassal sas-sena 2020. Skema li tħaddan fiha żewġ skemi f'daqqa, waħda li se tieħu post iż-żewġ skemi STEPS u Masterit u dik tal-MGSS. Mill-iskema STEPS kienu benefikaw il-fuq minn 800 persuna, bil-maġġoranza tagħhom kisbu Masters. Fl-iskema Masterit kienu 651 persuna li temmew din l-iskema b'suċċess. Dan kollu jfisser investiment f'aktar minn 1500 gradwat. Endeavour mhix miftuħa biss għal dawk li jixtiequ jkomplu jistudjaw f'livell ta' Masters jew dottorat, iżda wkoll għal programmi oħra ikklassifikati fuq livell 7 u 8. Din id-darba fil-fatt iktar qegħdin nitkellmu fuq livelli, jiġifieri fuq livell 7 u livell 8, għalli ma raġuni għaliex fuq livell 7 hemm iktar minn Masters fil-fatt, hemm programmi u korsi oħrajn li huma pereżempju bħal postgraduate li qabel ma stgħux japplikaw għal din l-iskema. L-assistent direttur fid-Dipartiment tal-Scholarships, Josephine Sultana, fissret aħjar kif l-iskema hija maqsuma f'żewġ kategoriji. Għaliex nafu li l-industrija għandha domanda għal ċertu kwalifiki u allura maħniex qed inkunu qed inħarsu biss lejn universitajiet imma wkoll dawk li huma magħrufin bħala awarding bodies li jistgħu jkunu kemm lokali kif ukoll barra minn Malta. Li nista' forsi nagħmel differenza taħt kategorija B jistgħu japplikaw ukoll dawk li tiġà bdew il-programm tagħhom u li minn tal-inqas jonqoshom sena fl-istudju tagħhom. Il-Ministru għall-Edukazzjoni Evarist Bartolo u s-Segretarju Parlamentari għall-Fondi Ewropej Ian Borch esprimew is-sodisfazzjon tagħhom li permezz ta' din l-iskema il-kapital uman Malti se jkompli jtejjeb il-ħiliet tiegħu u jsarrafhom kemm f'pajjiżna kif ukoll barra minn xtutna. Intant sabiex titnaqqas il-burokrazija, l-applikanti huma mitluba japplikaw online. L-applikazzjonijiet għal din l-iskema se jibqgħu miftuħin sa 12 ta' Ġunju li ġej.